Sigħat fil-kju biex naqsmu lejn Malta, servizz li spiċċa diżastru. Qatt daqs illum ma domt nistenna biex niġi lura Malta minn Għawdex. Kienu dawn ftit mill-mijiet ta' kummenti ta' frustrazzjoni li rċieva Net News u li wieħed seta' jinnota fuq il-mezzi soċjali, kummenti ta' nies li spiċċaw maqbuda fi kju ma jispiċċa qatt biex jaqsmu lejn Malta minn Għawdex. Festa pubblika, speċjalment dik li taħbat ma' long weekend, dejjem tiġġenera kjuwijiet u traffiku f'Għawdex iżda qatt daqs it-tnejn filgħaxija fejn il-kju kien twil sal-Gozo Stadium fix-Xewkija. Dan mhux biss urtan il dawk li spiċċaw biex waslu Malta sigħat twal wara dak li ppjanaw, iżda anke lir-residenti Għawxin b'dawk ta' Insielem u Xewkija b'mod partikolari spiċċaw maqfulin fl-irħula tagħhom u ma setgħux jiċċaqalqu. It-tnejn filgħaxija waqt il-festa ta' San Pawl Nawfragu, online netnews.com.mt irrapporta fid-dettall din is-sitwazzjoni li żviluppat f'Għawdex u kien biss wara din l-istorja li l-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri irreaġixxa. Permezz ta' post fuq Facebook, Clint Camilleri konferma li kien hemm madwar 1200 karozza tistenna għal vapur u konferma li sa ftit qabel kien hemm id-doppju ta' traffiku jistenna għal vapur iżda ddeċida li jsejjaħ għal vapur ieħor sigħat wara li Għawdex spiċċa ġamjat kawża ta' nuqqas ta' pjanar. Il-vapur imsejjaħ kien l-MV ta' Pinu li kien ilu iktar minn xahar għal manutenzjoni, evidentalment kien lest biex jopera iżda kien imsejjaħ biss mill-Ministru wara rapportaġġ ta' Net News.